jien u David Casa qegħdin niddeliverjaw mhux 2 voti fil-Parlament Ewropew, 270 vot. Jien issa nistenna illi id-deputati Maltin mill-Partit Laburista fil-Parlament Ewropew li huma 4 jagħtuna mhux biss l4 voti tagħhom, imma jagħtuna il-190 vot tal-Grupp Soċjalista. U nittama illi l-Partit Laburista mhux biss jgħidaw Malta illi se jissapportja il Tonio Borg u mbagħad fi Brussels ma jirnexxilux iġib il-voti, se naraw issa jekk hux se jġibuhom. Li kieku Tonio Borg ma marx tajjeb, il-kumitati kienu jgħidu li ma marx tajjeb u l-kwistjoni kienet tkun magħluqa kontra Tonio Borg diġà. Kważi ħafna nies bdew diġà bi preġudizzju kontra tiegħu u meta hu għamel performance brillanti poġġihom f'diffikultà. U issa qed jgħidu imma aħna x'raġuni għandna biex nivvutaw kontra tiegħu. Minkejja dik il-preġudizzju huwa tant qawwi minn ċertu partiti illi jiena ngħidulhom tal-estrem, estremisti, illi hemm id-diffikultà. Nittama illi r-raġuni tirbaħ fuq l-intolleranza il-ġimgħa d-dieħla.